Ftit iżjed minn xahar fit-tmexxija u l-Partit Nazzjonalista f'salt wieħed qed jidher aktar bħala partit li għandu l-polz tan-nies, hekk iddikjara l-editorjal ta' The Sunday Times of Malta wara li jippubblika stħarriġ li jikkonferma trend kostenti fejn id-distak bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista issa niżżel għal 5%. Bit-Time State li dan juri biċ-ċar li f'temp ta' ftit ġimgħat biss, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch irnexxielu jġib bidla u enerġija pożittiva li tagħti tama lin-nies li l-Partit Nazzjonalista kapaċi jkun il-gvern alternattiv. Fl-istess editorjal intqal li s-survey li ġie pubblikat juri anke laqda ġdida li ġab Alex Borch fi ftit iżjed minn xahar. U wara li l-Partit Laburista ilu 12 sena fil-gvern jidher li kollox se jinbidel. Fl-età ta' 30 sena Alex Borch jirrappreżenta bidla ġenerazzjonali u l-preżenza tiegħu fuq il-medja soċjali enitu jattira lejh liż-żgħażagħ. Iżda fl-istess waqt l-editur ifakkar li 16.3% ta' dawk li jipparteċipaw fis-survey qalu li kieku kellha ssir elezzjoni fl-eqreb żmien ma jivvutawx. ċifra li propju tista' tiddetermina il-gvern li jmiss. Il-futur tal-politika Maltija jista' jkun f'idejn dawn il-votanti indeċiżi u diżillużi li ħafna minnhom iħossuhom frustrati mill-iżvilupp żejjed id-degradazzjoni ambjentali u l-arroganza politika. Finalment l-editorjal temm jgħid li l-istħarriġ riċenti jindika li l-Partit Laburista m'għadux dominanti daqskemm kien qabel ma ġie elett Alex Borch fit-tmexxija. Fatt li l-kap tal-Partit Nazzjonalista żgur li se jibqa' jibni fuqu.